Matul din is-sena jiena nara diversi stejjer ta' suċċess, mhux biss fit-tkattir tar-riżorsi imma anki fin-numru ta' studenti illi żidna. Nara wkoll stejjer ta' suċċess fejn jidħlu proġetti, fejn jidħlu inizjattivi, fejn jidħlu programmi u allura hemm sens ta' sodisfazzjon meta nħares lura. Meta nħares il quddiem nittama ikonna iktar studenti illi ikonna aktar proġetti ta' fejda l-istudenti tagħna u li ikonna aktar riżorsi biex aħna inkattru l-kwalità tat-tagħlim f'din l-istituzzjoni. Dana ma jiġix f'kombinazzjoni, jiġi għaliex għandna staff dedikat ħafna. U jiena nixtieq nieħu din l-okkażjoni nirringrazzja l-ħaddiema kollha tal-MCAS kif ukoll l-istudenti li bħeġġa u issa b'kunsil ġdid jiena naf illi dawna se jagħmlu ilithom biex jaraw il-kulleġġ jikber fis-snin li ġejjin. Nieħu din l-okkażjoni għalhekk biex nawgura lilkom ħaddiema studenti tal-MCAS kif ukoll il-familji tagħhom milli tħieni u sena mimlija, risk, għena u saħħa.